il-kabinet sieħ bla ebda soluzzjoni. Ebda pjan dwar kif tista' tissolva il-problema ta' dranaġġ. It-tlieta quddiem Kastiljanet News staqsa lill-membri tal-kabinet ta' Robert Tabela kif beħsibhom isolvu il-problema serja ta' dranaġġ li qed jikkontamina numru ta' bajjiet madwar Malta. Iżda minkejja li din hija problema li ilha tippersisti għal xhur sħaħ, ħadd mill-Ministri ma kien jaf jagħti soluzzjoni għal dak li qed jiġri. Jew mqar ħiel ta' x'miżuri qed jieħu l-Gvern biex din il-problema tiġi indirizzata. B'numru ta' Ministri jgħidulna li din għad trid tiġi indirizzata. Min jgħidilna li din hija kwistjoni interna u oħrajn baqgħu għaddejjin mingħajr ma wieġbu xejn. Kif se tindirizzaw il-kwistjoni serja tad-dranaġġ fil-baħar? Naħseb illi il-Ministru responsabbli qed tagħmel dak kollu li tista' biex jekk hemm sitwazzjonijiet illi qegħdin iwasslu biex ikun hemm dranaġġ li sa fejna fina mhux dranaġġ mill-Water Service Corporation ikun trattat. Kif se tindirizzaw il-kwistjoni serja ta' dranaġġ? Dak li diskuss fil-kabinet huwa wieħed konfidenzjali, naħseb tafu. Konfidenzjali meta din taffettwa l-poplu kollu? Tafu kif jitmexxew l-affarijiet fil-kabinet. Kif se tindirizzaw il-kwistjoni serja ta' dranaġġ? Kif se tindirizzaw il-kwistjoni serja ta' dranaġġ? Kif se tindirizzaw il-problema enormi ta' dranaġġ? Fl-aħħar jiem l-awtoritajiet tas-saħħa gidbu lill-Prim Ministru Robert Tabela li kemm il-darba stqar li mhux vera qed jintrema drenaġġ fil-baħar. M'hemmx żbrof wieħed tas-sistema ta' drenaġġ ġewwa pajjiżna wieħed. L-awtoritajiet tas-saħħa qalu li l-bajja tal-Balluta kienet inqalqet minħabba l-kontaminazzjoni ta' drenaġġ minkejja t-tentattivi preċedenti biex titnaqqas is-severità tal-problema. Din ikkonferma oħra li l-Gvern ta' Robert Tabela m'għandu l-ebda pjan ċar kif se jsolvi din il-problema. U konferma wkoll ta' kemm il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech kellu raġun meta qal li qed jintefa' drenaġġ fil-baħar kaġun tal-pressjoni kbira fuq l-infrastruttura.